Karnival bħalissa jina għalija jfisser daw il-ġranet huwa ħajti. Għaliex huwa ħajti, għax huwa parti mill-kultura tiegħi. Prattikament il-karnival huwa ħajti jiena. Wara skola u xogħol. Niġi hawn il-maħżen, ħalli jekk ma nagħmel xejn, però li niġi l-maħżen huwa żwaq għalija. Għalija karnival mhux il-5 tim tal-karnival imma ix-xogħol li nagħmlu ġol imħażen xi prova għal. Bħala hobby jsir karnival bis-Sandi. U għalhekk isni la marit karnival fisser ħajti. Law kont hija jisma fil-karnival u hekk. U kont fis-sens fissejt fil-karnival u hekk. U dejjem kont imur fis-sens tal-karnival u hekk. U mbagħad ġiet l-opportunità nidħol hawnhekk u fis-sens ikun ħija u hekk u aktar dak is-sens nisejbih ġari u hekk. Normalment il-karnival il-proċess biex jinbena karru l-ewwel li jinbeda huwa ovvjament il-qafas tiegħu li jiġi l-ħadid. Sewwa. Issa jiena oġġett li jiena xi inħobb il-karnival huwa għax tallim tista' tgħid nagħmel ftit minn kollox. U wieħed mill-oġġetti li tallim nagħmel huwa li l-ewwelja li hija xi ħaġa qalbi ħafna. Allura li isni l-ewwel li nibda huwa l-ħadid. Jiena nagħmel id-dawl. Għabbat id-dawn LEDs biex fl-aħħar mill-aħħar meta jkun fidlam mill-karru jkun taħroġ l-outlines tal-karru bil-verità. Bija hekk ġejja borma, tuha l-ewwel kisja, sawali tuha jew kannella jew abjad mill-ewwel fis-sens skont il-ħin ikun baqalek. Aħna kważi niġu kuljum biex il-karru lestuh u hekk. Il-karru tagħmlu x'inti għandek delizzju mhux sens bħala xogħol u hekk. Jina l-għol tiegħu hekk li nħossib l-affarijiet fejn jidħlu l-flus. Eżempju xiri ta' drab għal kostumi, sponsors, nixbru sponsors għal kumpanija. Dawk fejn nħossib nagħmlu xi kliet, nagħmlu fejn nixbru fondi, ordni ta' flokkijiet li noqogħdu bihom fil-karnival. Dawk l-affarijiet il-għol tiegħu. Hawnhekk jisu qiegħed bħala l-leader jiena li mmessi di kumpanija. Jkun kollox. Li tieħu in-nies, tieħu il-karru, li kien hemm bżonn. Kollox fil-verità, u taħdem il-karnival biss fil-verità. Wara x-xogħol, għalaw wara u dejjem hawn insomma fil-verità festi, ħdud, dejjem għaddejjin. Sagrifiċċji li huma fimni meta normalment matul is-sena meta ma jkollokx ix-xogħol tal-karnival, wara x-xogħol inti tagħmel tmur id-dar jew il-familja u l-istrieħ. Tkun tħobbu il-karnival. Il-karnival mhux l-aħħar ġimgħa tal-festa tal-karnival dik dawk il-5 tim, però sena sħiħa. Sena ta' xogħol, ta' tbatija, flus, għax dawwa kollu volontarjat. Naqqattaw ħafna ħenijieta u l-importanti l-familja tifmek għax inkella ssib il-ħwejjeġ fil-qalbi ġbek wara l-ħbieb. Sagrifiċċju kbir għax tiddedika letteralment għandek minn Ottubru Novembru sal-karnival non-stop, ġifieri ħadd tiddedika kuljum wara x-xogħol, bil-weekends, bil-festi pubbliċi dejjem. Tagħti li ħin tiegħek kulħadd qed dik in-naqra ma nimx. Fl-aħħar huwa sodisfazzjon. Sodisfazzjon għalina, sodisfazzjon għal kulħadd. Ta' speċ tat-tim li qegħdin aħna x'aħna fl-aħħar mill-aħħar familja hawnhekk. Toqgħod ħafna affarijiet lura l-affarijiet tiegħek personali tista' tihom għal hawnhekk. Kull ma jkellek sit-tim warajk ma tasalx. Jien ma ngħixlu għat-tim, din hija l-familja tiegħi. L-isem ta' ġaħal. U għabdejna l-ġi. Għalissa, dik ħassa dik ġeja bid-dawl. Ġej dawl li teħtek. U ġej fuq dik tal-karru. Efemni, meta terba' soddisfazzjoni kun doppju. Għax wara sena sagrifiċċju. Tieħu pjaċiri meta tikkompeti biex terbaħu. Ma fl-aħħar mill-aħħar li tara l-karru jaħdem ukoll soddisfazzjon biżżejjed.
Sentejlu ħadna pjaċir ħafna rbaħna u bħalma ġi rebħu ħaddieħor u nħossna kuntenti b'dal-karru l-għandna illum. Nipprovaw nagħmlu l-almu tagħna biex inferħu n-nies. Jiena l-iktar moment li jkun għal-qalbi meta nara l-karru ħieles minn żgħar maħżen. Meta niftaħ dak il-bib tal-maħżen u nara l-karru ħieles li kelli ża moħħi għamitu. Dak li sbaħ moment li jkun tal-karnival.